B'referenza għal kampanja ta' biża' li qed issir fost il-ħaddiema taċ-ċivili minn Gonzi PN, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat jgħid li gvern ġdid jaħdem ma' kulħadd. U għalhekk il-ħaddiema kollha għandhom iserħu rashom. Lil ħaddiema kollha, irrispettivament minn kif se jivvotaw, inserħilhom rashom. Hemm jien nagħmel tajjeb għalikom. Tista' ma taqbilx magħna, iżda tista' taħdem magħna. Joseph Muscat spjega li gvern ġdid se jżomm il-qafas tal-baġit ippreżentat, imma bl-istess qafas ta' dan il-baġit gvern ġdid se jkun kapaċi jwettaq ferm aktar milli jista' jwettaq kull gvern tas-sistema Gonzi PN. Gvern ġdid se jkun qed jagħmel l-affarijiet b'mod differenti, se jkonsidra l-baġit bħala eżerċizzju ta' ppjanar fit-tul u se jintroduċi mekkaniżmu li jara li jwettaq dak li jitħabbar fil-baġit u li jkell l-effettività ta' dak li jkun sar. Joseph Muscat staqsa kif il-budget ippreżentat mill-gvern seta' qatt jevita li jindirizza l-kwistjoni tal-pensjonijiet. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li la darba l-Prim Ministru ma rridx jgħid il-pożizzjoni tiegħu dwar il-pensjonijiet għalhekk se jgħidaw. Il-Prim Ministru beħsibu jerġa' jolli l-età tal-irtirar għaliex kien diġà ftehim mal-Unjoni Ewropea li jolli l-età tal-irtirar għal 67 sena jew aktar. Gvern ġdid saħaq il-kap tal-Oppożizzjoni mhux se jkun qed jolli l-età tal-irtirar għaliex gvern ġdid se jkollu pjani bbażat fuq tkabbir ekonomiku u fuq il-parteċipazzjoni ferm akbar tan-nisa fis-suq tax-xogħol. Gvern ġdid b'differenza mill-gvern immexxi minn Lorenz Gonzi fil-waqt li mhu se jieħu xejn minn dak li ngħatalu f'dan il-baġit se jaħseb dak li matul din il-leġislatura intesew il-parti kbira tal-middle class, ħaddiema, self-employed, studenti u pensjonanti. Joseph Muscat qal ukoll li gvern ġdid mis-sena d-dieħla se jivvota fondi apposta għall-ippjanar u taħriġ ta' staff għall-Presidenza Maltija tal-Unjoni Ewropea fl-2017.